Gvern il-qqas liktar kerma liċenti illi ta' mu kapaċi jżomm. Għalilna qabel il-miliet ħani pubblika biċċa l-kbira mill-kuntratt tal-smart meters. Miljuni kbar insija din il-weda. Jienet forsi għax tal-paga doppji għamlu partis doppji. Missa l-partis spiċċaw. U baqa mant għal xejn. Imma l-arħaġa ħbib tiegħi. Ija li dan il-gvern m'għandux il-prioritajiet it-tajbin. Kif jista' jaħseb parlament ġdid meta għandna sptar li m'għandux biżejjed sodod? Kif nista' jien ma nitlobx jekk ningħataw il-fiduċja mill-poplu għal spjegazzjoni minn dak kollha involuti, wieħed wieħed u waħda waħda. Wara li ilna 15-il sena nibnu sptar nofqu d-doppju ta' dak illi suppost infaqna u qegħdin sitwazzjoni fejn m'għandniex post għal minnu marit. Kif nista' jien nibqa' ma nagħmel xejn u ma nitlob spjegazzjoni meta dak l-anzjan illi ħadem ħajtu kollha dejjem ħallas it-taxxa il-bolla tinqata' mal-paga dejjem kien onest. Inqalatlu marda f'nofs tal-lejl. U l-iktar ħaġa li nistgħu ngħidulu oqgħod fil-korridur. Kif nistgħu inħallu dan it-tip ta' pajjiż? Le ma nistgħux! Pajjiż differenti rridu. Kif nista' fl-isptar nippermetti sitwazzjoni fi ħallasna 15-il miljun aktar biex qalulna ħajibnu unit tal-kanċer u ma bneħx. U issa nofqu 40 miljun oħra flus imberkin. Flus imberkin. Għax barra minn fuqna dat tip ta' martu minn għadda minnu jew fil-familja tiegħu għadda minnu jaf x'jiġifieri. Imma għadna kif għaddejna 15-il sena nibnu sptar, ħanerġgħu nibdew għabadna car park u ħanibnu sptar ieħor ħdejh. X'tip ta' pjanar hu? X'inkompetenza din? Kif nista' jien nafda gvern illi f'saħa l-oħra tal-isptar ta' twelit? Għax minn ippjana ma ppjanax tajjeb, omm li għadha kif tilfet tarbija, impoġġija sodda, ma omm li qed tissenna tarbija. Din hija d-dinjità li tilef dan il-gvern. Gvern li tilef l-awtorità morali tiegħu. Għadu jiddendel biss man-numri. Jien nieħu pjaċir li hemm anke nies min-naħa tiegħu li qed jgħidulu tlift il-boxla. Imma fl-aħħar mill-aħħar ħbib tiegħi il-vot jgħod. Il-vot fil-parlament u l-vot fil-kaxxa jgħod. U l-unika mod kif il-poplu jista' jiżgura li dal-pajjiż ibiddel ir-rotta huwa vot lill-Partit Laburista u lil dan il-Moviment. Għax din mhijiex il-Malta li ħdimna għalija. Din mhijiex il-Malta illi ħolhom u għexha għalija
Nerik Mizzi, Prim Ministru Nazzjonalista. Miet fil-kariga. Miet f'qir fil-kariga. Kien eżempju għal min iħaddan il-valuri kristjano-demokratiċi f'pajjiżna. Din mhijiex il-Malta illi ħolombija Paolo Boffa, il-missier tas-servizzi soċjali f'pajjiżna, illi ħoloq l-ewwel liġijiet illi iħarsu lil ħaddim li jweġġa' fuq il-post tax-xogħol. Din mhijiex il-Malta indipendenti li riet Borċolo Vir. Li wkoll kulħadd jirrikonoxxi illi minkejja li dal-partit l-ewwel wieħed ma kienx jaqbel miegħu politikament kien xempju tal-irġulija. Din mhijiex il-Malta li taħajtu għalija Missier Marta Hilsa Domenico Mintoff. U għalhekk il-lejla kif tkunu sejr illura ftakru li hawn xaqta tama. Xaqta tama li twieled dal-Moviment Nazzjonali. U ftakru li fl-għaqda hemm is-saħħa u l-ikbar kisba tagħna hija l-għaqda. L-għaqda bejn il-pensjonant u l-student, bejn in-nisa u l-irġiel, bejn in-nisa n-naħa ta' fuq u n-nisa n-naħa t-isfel, bejn is-senjur u l-fqir, bejn il-middle class u l-ħaddim, bejn il-professjonist u s-self-employed. U b'din is-saħħa, din l-għaqda u b'din ir-rieda naħlifilkom. Illi jekk inkunu hawnhekk fl-imkien u nkomplu noktru u naħdmu ikonna pajjiż illi verament jixraq lill-uliedna. Grazzi lil kap tal-Oppożizzjoni Mexxej Laburista Joseph Muscat. U issa biex jirringrazzjawkom li attendejtu hawnhekk il-lejla tingħad miegħu martu is-Sinjura Michelle Muscat. Deputat Mexxej għall-affarijiet tal-Parlament, l-Avukat Angelo Farrugia u Martu Carmen Farrugia. U deputat Mexxej għall-affarijiet tal-Partit, l-Avukat Toni Abela u Martu Marisa. Waqt minn ġdid irodulkom ħajr li attendejtu hawnhekk magħna l-lejla. Qabel ma nistinnukom sabiex bil-kwiet u mod paċifiku nerġgħu lura lejn djarna flimkien nagħlqu bl-innu nazzjonali.
Grazie للكل هات الليل الطيب ونبلاولكم بشكل هات يمر بالقلب ولورا لين دارو الليل الطيب.